Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri irreaġixxa għal fatt li l-Pulizija kellmu artist ieħor minħabba li saret kwerela oħra minn Pastor Gordon John Manche għax ħass li l-artist iżżufjet bih. Huwa kien qed jirreferi għal fatt li d-direttur artistiku ta' Teatru Malta Sean Buħaġar spiċċa tielet artist li qed jaffaċċja kwerela kriminali imressaq kontrih minn Gordon John Manche ta' River of Love. Manche rapporta lil Buħaġar lill-Pulizija wara li ħass li offendih fuq il-medja soċjali. L-argument li għamel fuq il-medja soċjali Buħaġar qal li s-satira lokali għandha titħares, filwaqt li wera appoġġ lejn l-artist komiku Daniel Xwiereb u s-satarista Med Bonanno li wkoll ġew irrappurtati lill-Pulizija minn Manche. Il-Ministru Byron Camilleri qal li dan mhux aċċettabbli f'pajjiżna. Dan mhux aċċettabbli f'pajjiżna. U l-Pulizija jridu joqogħdu attenti ħafna li huma ma jkunux lodda fidej l-estremisti, iżda jaraw li jkunu huma stess li f'Malta jiddefendu l-libertà ta' ħsieb u l-libertà tal-artist. U allura naħseb li f'Malta għandna bżonn aktar satira u għandna nqas bżonn aġir bħal dan ta' Gordon John Manche. Barra minn hekk f'kitba li tella fuq Facebook il-Ministru Camilleri qal li flimkien mal-Ministru għall-Arti, il-Wirt Nazzjonali u l-Gvern Lokali Owen Bonnici se jkun qed jaraw wkoll li jekk hemm bidliet leġislattivi oħra li jistgħu jsiru wkoll.